F'rapport dwar pajjiżna l-Unjoni Ewropea tgħid li l-qasam tal-enerġija f'Malta qed jibqa' jkun ta' sfida tkabbir ekonomiku potenzjali. L-Unjoni Ewropea tgħid li pajjiżna għadu dipendenti kważi għal kollox fuq l-importazzjoni taż-żejt biex jipproduċi l-enerġija tiegħu u dan jagħmlu vulnerabbli għaċ-ċaqliq fil-prezzijiet internazzjonali taż-żejt, bil-konsegwenzi kollha li dan iġib miegħu għal dik li hija spiża li pajjiżna jkollu jġorr. L-Unjoni Ewropea tirrimarka li l-ammont ta' enerġija li f'pajjiżna toriġina minn sorsi alternattivi huwa żgħir ħafna. Sal-2010 0.9% tal-enerġija kollha f'pajjiżna kienet toriġina minn sorsi alternattivi. L-Unjoni Ewropea tgħid li b'dan ir-ritmu pajjiżna mhux ser jirnexxielu jilħaq il-mira illi sa din is-sena 2% tal-enerġija kollha f'pajjiżna tkun toriġina minn sorsi alternattivi. L-istess Unjoni tikkonkludi wkoll li pajjiżna għadu l-bogħod ħafna mill-mira illi poġġa l-Gvern illi sas-sena 2020 pajjiżna jkun qed jipproduċi 20% tal-enerġija tiegħu minn sorsi alternattivi. Fir-rapport tagħha l-Unjoni Ewropea qalet li hemm lok ta' titjib fl-effiċjenza tal-produzzjoni tal-enerġija f'Malta. Dan fl-istess ħin konfermat li l-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna huma fost l-ogħla fil-pajjiżi kollha membri tagħha. L-Unjoni Ewropea tikkonkludi li l-kontijiet tad-dawl qed jaffettwaw ħażin il-kompetittività ta' Malta.